Fondi Ewropej li ġejjin mill-pjan tal-kupru u reżiljenza se jagħtu l-opportunità lil mijiet oħrajn ta' individwi u kumpaniji privati li jingħataw rifużjoni ta' eluf ta' euro meta tinxtara vettura elettrika. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Fondi Ewropej Chris Fearn fi żjara li jagħmel fil-kwartieri tal-Malta Post li hija waħda mill-kumpaniji privati li bbenefikat minn dawn il-fondi fl-aħħar xhur. Hawnhekk ġie spjegat li din l-inizjattiva toffri għotja ta' 500 euro għal kull rota elettrika ġdida minn 2,000 euro sa 6,000 euro għal kull mutur u 11,000 euro għal kull karozza jew van elettriku. Bilan ta' din l-inizjattiva u li jgħin lil pajjiżna inaqqas mit-tniġġis u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. F'din iż-żjara fil-Malta Post ġie spjegat li l-kumpanija xtrat aktar minn 120 vettura elettrika u bekk eliminat l-użu ta' 20 ta' karozzi u vannijiet li jaħdmu bil-petrol u d-diesel. F'dawn l-aħħar xhur il-Malta Post qiegħda tibdel il-flotta ta' vetturi tagħha għal dawk elettriċi. Dana grazzi għal fondi Ewropej biex bekk issa il-vetturi tal-Malta Post huma vetturi li jħammġu anqas. L-istess bħal qegħdin jagħmlu eluf ta' kumpaniji u individwi oħra grazzi għal skemi ta' fondi Ewropej. Dawn l-iskemi din is-sena rġajna ftaħnihom u kull persuna li jixtieq jibdel il-karozza tiegħu u daħħal karozza li taħdem bl-elettriku jista' jieħu għotja li tlaħħaq sa 11,000 euro. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn spjega li bl-għajnuna tal-Aġenzija Servizzi Ewropej Malta diversi kumpaniji u individwi jistgħu japplikaw għal din l-iskema fost oħrajn li ġejjin ukoll minn fondi Ewropej.